Frustrazzjoni, rabja u dwejja. Dawn huma sentimenti ta' diversi residenti minn bosta lokalitajiet minħabba nuqqas ta' infurzar u nuqqas ta' responsabilità minn diversi awtoritajiet fuq l-abbuż bla rażan tal-ispazji pubbliċi. Is-sibt filgħodu Net News segwa kif numru ta' attivisti inaqdu fajta waħda waqt konferenza stampa li servit bħala tnedija uffiċjali għal kampanja blisem il-bankini taċ-ċittadini. Din it-tnedija saret fi triq il-Merkanti il-Belt Valletta fejn moviment graffiti spjegaw kif din it-triq hija waħda simbolika. Hekk kif in-nuqqas ta' infurzar u regolamenti serji mill-awtoritajiet waslu biex din it-triq inbelet kważi għal kollox mill-interessi privati. Numru ta' kelliema minn lokalitajiet differenti spjegaw kif dan l-iżbilanċ bejn il-kummerċ u l-ġid tal-komunità qed jinħass b'mod tanġibbli f'ħafna postijiet oħra fosthom fil-Gżira u Witilgħajn. Il-kelliema saħqu li l-poplu xeba jgħix f'pajjiż fejn il-kuntrarju u l-abbuż saru in-norma u saħqu li l-awtoritajiet ma jistgħux jibqgħu siekta quddiem din l-inġustizzja. Dawk preżenti spjegaw kif ta' kuljum qed iħabbtu wiċċhom ma' stabilimenti li ħatfu kompletament il-bankini biex ikabru l-istabilimenti tagħhom meta dawn huma suppost spazju pubbliku. F'dawn il-postijiet l-awtoritajiet qegħdin totalment jinjoraw u jagħtu bis-sieq lir-residenti li jgħixu hemmhekk u sempliċiment qed iħallu lill-interessi kummerċjali jagħmlu li jridu b'dannu għar-residenti. Riżultat tan-nuqqas ta' infurzar min-naħa tal-awtoritajiet, ir-residenti qegħdin iħabbtu wiċċhom ma' storbju, intejjen, skart u bidla fil-kuntest storiku tal-bliet u l-irħula tagħna. Fid-dawl ta' dan kollu, ir-residenti qed jesiġu li tittieħed azzjoni immedjata. Għaldaqstant ġew introdotti proposti biex ikun hemm bilanċ bejn il-kummerċ u l-benesseri tan-nies. Fost il-miżuri ir-residenti qegħdin jitolbu li ssir reviżjoni tal-leġiżlazzjoni, rilaxx tal-informazzjoni kif ukoll rikors għall-azzjoni.